Minkejja li fl-aħħar jiem rajna 3 records lokali ta' każi ġodda tal-pandemija u preżentament l-ammont ta' każi attivi f'Malta huwa ta' iktar minn 4,000, is-safar fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta mhux mistenni li jieqaf. Fil-fatt it-tim tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed iħejjiruhu għall-ivvjaġġar tal-festi għaliex bosta persuni jibdew triqithom minn jew lejn il-Gżejjer Maltin. U għalhekk li l-MIA qed tappella lil passiġġieri kollha sabiex isegwu r-restrizzjonijiet tal-prevenzjoni tat-tixrid tal-COVID-19 matul il-vjaġġ tagħhom. Skont l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, l-iktar jum impenjattiv tal-istaġun mistenni jkun nhar it-tnejn 27 ta' Diċembru, meta l-akbar volum ta' traffiku tal-passiġġieri se jgħaddi mill-ajruport. Għaldaqstant fil-jiem ta' qabel it-titjira, il-passiġġieri huma mitluba jiffamiljarizzaw ruhom mar-restrizzjonijiet li qegħdin fis-seħħ fid-destinazzjoni tagħhom u jippreparaw id-dokumenti tas-saħħa meħtieġa għad-dħul fil-pajjiż. Minħabba li kull dokumenti li tiġi verifikat fis-sala ta' tluq qabel ma wieħed ikun jista' jibda bil-vjaġġ tiegħu, il-passiġġieri li se jivvjaġġaw matul il-jiem li ġejjin qed jingħataw il-parir li jaslu l-ajruport minn tal-inqas satejn u nofs qabel il-ħin skedat ta' tluq tat-titjira tagħhom. Sorpriżi relatati mal-miliet fis-sala ta' tluq tal-ajruport ma jonqsux, iżda l-screening ta' sigurtà jiġi l-ewwel u qabel kollox. U sabiex jiġi evitat dewmien mhux neċessarju f'din il-parti tal-vjaġġ, il-passiġġieri huma mfakra li ma jistgħux iġorru kontenuti b'aktar minn 100 millilitru ta' likwidi fil-hand luggage għaliex dawn jistgħu jiġu ikkonfiskati.